Ir-Rużarju ta' San Giuseppe. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. O glorjuż Patriarka San Giuseppe, jiena nofrilek bil-qalb dan l-att ta' meditazzjoni u talb għal dawk kollha li bħalissa qegħdin ifittxu x-xogħol, għall-għaqda fil-familja, għall-mewta tajba, kif ukoll għal dawk li għandhom bżonn l-għajnuna kontra l-ħażen. L-ewwel misteru tal-ferħ. Fl-ewwel misteru tal-ferħ nikkonsidraw il-ferħ ta' San Giuseppe meta sar jaf minant l-Anġlu li Marija, l-Arusa Verġni tiegħu, kienet saret tal-Iben ta' Alla. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. It-tieni misteru tal-ferħ. Sa nikkonsidraw il-ferħ ta' San Giuseppe meta sar jaf li Santa Elisabetta selmet lil Marija bħala is-Sinjur Alla u għarfet il-miraklu tal-fejqan ta' Zakkarija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. It-tielet misteru tal-ferħ nikkonsidraw il-ferħ ta' San Giuseppe meta fit-twelid ta' Ġesu ra l-anġli niżlin mis-sema u r-rajja jadurawh u jarfuh bħala l-Messija li kellu jiġi. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fir-raba misteru tal-ferħ nikkonsidraw il-ferħ ta' San Giuseppe meta fil-preżentazzjoni ta' Ġesu sema minanti xwejjaħ xmun li t-tarbija Ġesu kellu jkun il-feddej tad-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Il-ħames misteru tal-ferħ sa nikkonsidraw il-ferħ ta' San Giuseppe meta wara 3 jiem ta' dwejjaq fit-tfittxija sab lil Ġesu fit-tempju. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Il-misteri ta' tbatija. Fl-ewwel misteru ta' tbatija nikkonsidraw in-niket ta' San Giuseppe meta ra lil Ġesu jitwieled farf qajjar fl-eqqel tax-xitwa. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fit-tieni misteru ta' tbatija nikkonsidraw in-niket ta' San Giuseppe fiċ-ċirkonċiżjoni ta' Ġesu li fiha bħala rispett lejn il-liġi kellu jressaq ukoll is-Salvatur li twieled. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fit-tielet misteru ta' tbatija nikkonsidraw in-niket ta' San Ġusepp meta kellu jaħrab lejn l-Eġittu biex jeħles lil Ġesu mill-qilla ta' Erodi. Islim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fir-raba misteru ta' tbatija nikkonsidraw in-niket ta' San Ġusepp meta l-tlet ijiem flimkien ma' Marija beka t-telfa tal-maħbub Ġesu tiegħu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fil-ħames misteru ta' tbatija nikkonsidraw in-niket ta' San Ġusepp meta kellu jinfiret minn Ġesu u minn Marija għax kienet waslet is-sija tal-mewt tiegħu. Islim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. L-ewwel misteru tad-dawl. Il-mamudija tal-mulej Ġesu fil-Ġordan. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. It-tieni misteru tad-dawl, meta Kristu wera lilu nnifsu fit-tieġ ta' Kana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. It-tielet misteru tad-dawl. Il-bidu tal-predikazzjoni ta' Ġesu u s-sejħa għal-konverżjoni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ir-raba misteru tad-dawl. Ġesu wera l-glorja tiegħu fuq it-Tabor. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Il-ħames misteru tad-dawl. It-twaqqif tal-Ewkaristija mqazza. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Il-misteri tal-glorja. Fl-ewwel misteru tal-glorja nikkonsidraw il-ġieħ ta' San Ġusepp, meta kien magħżul biex ikun il-missier putattiv ta' Ġesu.
arus ta' Marija u kap tal-familja mqazza. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fit-tieni misteru tal-Glorja nikkonsidraw il-ġieħ ta' San Giusepp, meta ra li l-qassisin u l-orrif tat-tempju jitalmu mill-istess xuftejn ta' Ġesu u jqisuh bħala ibnu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fit-tielet misteru tal-Glorja nikkonsidraw il-ġieħ ta' San Giusepp meta l-30 sena kien obdut, irrispettat u moqdi mill-liben Talla. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fir-raba' misteru tal-Glorja nikkonsidraw il-ġieħ ta' San Giusepp, meta wara l-mewt tiegħu f'dirajn Ġesu u Marija ġie milquh bħala l-ewwel fost il-patriarki u l-profeti u l-ħabbar tal-miġja ta' Kristu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Fil-ħames misteru tal-Glorja nikkonsidraw il-ġieħ ta' San Giusepp, meta narawh imweġġaħ fis-sema dritt wara Marija mill-anġli u l-qaddisin u mfaħħar fl-art bħala l-ewwel u l-akbar patrun tal-Knisja ta' Kristu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Ikunu mfaħra Ġesu, Marija u Giuseppi. Litanija ta' San Giusepp. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqaddes Giuseppi, itlob għalina, Iben Glorjus ta' David, itlob għalina, Dawl tal-Patriarki, itlob għalina, Arus tal-Verġni Umm Alla, itlob għalina, Kustodju Safi tal-Verġni Marija, itlob għalina, Int li ħsib tal-lajxin tal-Iben ta' Alla, itlob għalina, Int li bibżulitek ħarist lil Kristu, itlob għalina, Int kap tal-familja mqazza, itlob għalina, Giuseppi kollok qdusija, itlob għalina, Giuseppi kollok safa, itlob għalina, Giuseppi kollok għaqal, itlob għalina, Giuseppi kollok qawwa, itlob għalina, Giuseppi kollok ubbidjenza, itlob għalina, Giuseppi għaddej l-aktar fidil, itlob għalina, mera ta' sabar, itlob għalina, ħabib bir tal-fqar, itlob għalina, xempju tal-ħaddiema, itlob għalina, ġieħ u żina tal-ħajja tad-dar, itlob għalina, ħarsin tal-Verġni, itlob għalina, sur qawwi ta' kull familja, itlob għalina, faraġġ tal-imsejknin, itlob għalina, tama tal-morda, itlob għalina, patrun tal-moribondi, itlob għalina, biża tal-infern, itlob għalina,
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina mulej. Alla edu sit fuq id-dar tiegħu. U ħakem fuq kull ma għandu. Nitolbu. O Alla, li fil-providenza tiegħek tal-aġeb, oġbok taħtar lil San Giuseppe bħala r-raġel tal-omm imqazza tiegħek. Għamel nitolbuk li kif qegħdin nagħtuh ġieħ fuq l-art bħala l-protettur tagħna, hekk ukoll jistħoqilna li jidħol għalina fis-sema. Int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.